Deskritt tal-darba darbtejn bħala bniedem tan-nies, Silvio Parnis, ir-raġel li huwa sinonimu mal-għajnuna u l-altruiżmu. Issaqsi lil min issaqsi kulħadd jgħidlek kif dan il-bniedem b'qalb tad-deb kien jagħmel dak kollu li jista' biex jisma' u jgħin lin-nies. Propju dak li jagħmel dan l-istazzjon, saqsa lin-nies. Fraħal ġdid stajna ninnutaw il-bnadar meġġasta ftit minuti biss wara li tħabbret il-mewt ta' wieħed minn uliedu. Fil-qalba ta' raħal twelidu tkellimna mal-Pawlisti dwar raġel li huma jafu sew. Kienu bosta minn dawk li saqsejna li ddeskrivew lil maħbub Silvio bħala ħabib. Inħabib ħafna kbir tiegħi. Dik li nista' ngħid. Jiddispjaċini. Silvio huwa ħabib tiegħi ħafna jiena. Kien raġel li huwa kellu kollox u li jgħin il-fqejru kien jgħin ħafna nies. Kien nidem jaħdem ħafna għall-anzjani. Kien imur tajjeb ma' niesu. Ħafna fejn jista' jaqdik. Kien jgħin ħafna nies, ħafna anzjani, jiena għandi l-ħanuta hawnhekk u tipo kulħadd affarijiet sbieħ dejjem smajt fuq Silvio jiena. Evidentament maħsuda bil-mewt tiegħu dawn il-Pawlisti kienu fost ħafna li sostnew li Malta tagħna tilfet raġel fuq l-irġiel, politiku bruħ soċjali u ħabib ta' veru.